Infetaħ is-siparju għall-Ġimgħa Ewropea tal-Isport, ġimgħa li se timmarka l-għeluq tal-programm Summer on the Move. Dan wara li dan il-programm sportiv fis-sajf ħadu sehem fih il fuq minn 7,000 parteċipant. Sport Malta li hija l-Koordinatur Nazzjonali tal-Ġimgħa Ewropea tal-Isport għar-raba' sena konsekuttiva qed tħejji programm vast u intensiv ta' attivitajiet sportivi għal gosti ta' kulħadd. L-ewwel avveniment ta' din il-ġimgħa kien ikkaratterizzat minn logħob tal-ilma u logħob ieħor sportiv. Dan filwaqt li kull min kien preżenti segwa spettaklu mill-Akkademja tal-għawm sinkronizzat. Waqt l-attività s-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Sport u Għaqdiet tal-Volontarjat Clifton Grima saħaq li minn din il-ġimgħa stess se jkun qed jibda x-xogħol fuq il-bini ta' pixxina indoor ġdida u ta' daqs Olimpiku. Il-pixxina indoor se ssir fil-kumpless sportiv tal-Kottoniera. Huwa qal li dan il-proġett fost oħrajn ikompli jġeddet il-wiegħda li l-Gvern jinvesti fil-qasam sportiv biex pajjiżna jikseb riżultati tajbin. Huwa temm jgħid li l-Kummissjoni Ewropea tenfasizza li l-Ġimgħa Ewropea tal-Isport għandha sservi biex tippromovi l-eżerċizzju fiżiku.